L-għaqda volontarja St. John Ambulance and Rescue nedit proġett li permezz tiegħu se saħħaħ il-kapaċitajiet ta' 140 volontier fis-salvataġġ fl-ilma, filwaqt li se tkun mamra b'vettura ġdida ta' salvataġġ u twettaq kampanja edukattiva li se tilħaq aktar minn 400 student. Il-proġett sar possibbli wara li benefikat minn għotja ta' 20,000 euro mill-iskema VOPS, immexxija mill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat fih dan il-Ministeru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat. Christopher Borg Cardona, kummissarju għall-operat fih dan St. John Ambulance and Rescue, saħaq li skemi bħal dawn jagħtu lill-għaqda l-appoġġ meħtieġ biex tkompli ssaħħaħ il-ħidma tagħha fil-komunità. Saħħa ta' dal-proġett aħna ħankunu qegħdin ninvestu f'tamir ta' salvataġġ, inkluż vettura speċjalizzata fil-rescue, fejn ħankunu qegħdin inżidu l-kapaċità tagħna ta' St. John Ambulance and Rescue biex ikunu nistgħu ngħinu f'każijiet tal-emerġenza. U bija nkunu qegħdin ukoll insaħħu l-kooperazzjoni tagħna li għandna mal-awtoritajiet ta' protezzjoni ċivili u anke l-awtoritajiet tas-saħħa. It-tnedija tal-proġett saret mill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia waqt attività li tellet minn St. John Ambulance and Rescue li fiha ta' dimostrazzjoni ta' salvataġġ f'pixxina. Qalet li l-proġett ikompli jibni fuq il-ħidma tal-Gvern favur aktar prevenzjoni u edukazzjoni dwar is-sigurtà fl-ilma u żiedet li kien propju għalhekk li nbdiet kampanja nazzjonali ta' talim tal-awm għal tfal ta' bejn it-3 u l-5 snin għax il-Gvern jemmen li l-għarfien u l-ħiliet miksuba minn età bikrija jistgħu jsalvaw il-ħajjiet. Bejn dan ix-xahar u Settembru li ġej, is-St. John Ambulance and Rescue se tkun qed twassal il-kampanja ta' għarfien bit-tema Young Lives, Safe Shores fi skejjel u ċentri taż-żgħażagħ biex tallem lit-tfal kif iġibu ruhom b'mod sigur, qrib u anke fl-ilma u kif għandhom jirreaġixxu f'każ ta' emerġenza. Il-proġett jinkludi wkoll il-pubblikazzjoni ta' ktejjeb edukattiv li tfal ikunu jistgħu jieħdu magħhom id-dar filwaqt li l-vettura l-ġdida ta' salvataġġ se tkun mamra b'apparat mediku essenzjali biex tkompli saħħaħ l-appoġġ f'emerġenzi u l-kollaborazzjoni mal-awtoritajiet.